Il-professur Edwin Grech jiżvela li kien hemm 4 stadji fil-qtil makabru ta' Pinto Kerin. L-ewwel stadju, il-komplott, li skont il-professur Grech sar minn grupp ta' studenti li 34 sena ilu kienu fl-aħħar sena tal-kors tal-mediċina. Il-taw kienu jiġdaw studenti, dawk li kienu l-iktar involuti u political minded ukoll ngħidha jiena wkoll, fimt, u kienu jkun hemm membri tal-mam magħhom, u kienu jkun hemm membri oħra that were politically motivated. It-tieni stadju, l-istudenti kienu jiltaqgħu f'uffiċċju ta' avukat fiċ-ċentru ta' Malta. Minn hemmhekk intużat typewriter u nbagħat l-envelop tal-pakkett bomba. Il-pakkett bomba inġar minn Mastru Daxxa li għax kien eċitat ereq ħafna u ħalla l-marki ta' idu xellugija fuq l-envelop. Għax minn ġarrom l-envelopes kellu swaba neqsin. Għax il-professjoni tiegħu kienet ta' carpenter. It-tielet stadju, il-bomba nħadmet minn espert fil-qasam u kriminali magħruf. Edwin Grech jgħid li l-pulizija abbandonawh għaliex ftit li xejn ħadu azzjoni minkejja li tom din l-informazzjoni kollha. Abbandonawni l-pulizija, laqqas inċempel ma jirrispondunix. M'għandax kuntatt magħhom il-pulizija l Qed jalqu li kollox. Ħalluli lampa u stampa, tajtom l-informazzjoni kollha. Qedtilhom tellu il-da, u tellu il-da. Ma wasalniex, mis-se naċċetta dik. Il-każ ta' Kerin Grech baqa' ma solvix għax hemm id moħbija li qed tostakola l-investigazzjonijiet. Però above all, above everything else, there was a hidden hand li ma tħallix il-każ jiġi solvut. L-istess palma ġara fil-każijiet ta' Wilfred Cardona, Lino Kawki u Raymond Caruana. Dal-4 5 każijiet kriminal li ma solvux għaliex. Għax kollha kellhom a political involvement. Kollha. U għalhekk ma solvux, għax ma jaqbilx li nsolvuhom. Waqt l-istess programm il-Kummissarju tal-Pulizija assigura li saret investigazzjoni tajba fuq il-każ u l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. L-espert forensiku Anthony Abela Medici għalli mal-119 student tal-mediċina telqu minn Malta fl-1977. Dawn għadhom ridu jiġu msejħa mill-Pulizija u Scotland Yard wara li kien hemm talba biex jiġu eżaminati il-fingerprints tagħhom brabta ma' dan il-każ.